Wara 4 xhur jinġibed fuq il-bajja pittoreska ta' Mġar ix-Xini u sena ta' stennija minn segwaċi madwar id-dinja, il-ħamis filgħaxija ħareġ l-ewwel trailer uffiċjali tal-film By the Sea. Direċut mill-attriċi ta' fama internazzjonali Angelina Jolie, fil-film jibrillaw hiju żewġa Brad Pitt fi ġraja romantika li teqleb għall-lar. Iżda wisq aktar jispikka l-ġmiel tal-gżira Awċija bl-eċċellenza naturali tagħha ipprovdiet l-isfond għal din il-produzzjoni ta' Universal Pictures. M'għandniex xi ngħidu li l il-kontribut ekonomiku immedjat li ħalla dan il-film u jinġibed, pajjiżna se jaħsad benefiċċju ferm akbar meta l-film joħroġ għal-wiri f'eluf ta' ċinemas madwar id-dinja. U propju l-għada li tnieda trailer ta' By the Sea, il-Kummissjoni tal-Films ħabbret kunċert fl-okkażjoni tad-90 sena mill-bidu tal-industrija tal-films f'pajjiżna. Immexxi mill-maestro ta' fama internazzjonali Brian Schembri, il-kunċert se jżewweġ element mużikali ma' dak visiv b'xeni tal-films kollha li nġibdu f'pajjiżna jikkumplementaw il-mużika tagħhom. Il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech fisser kif il-kunċert għandu jkun ċelebrazzjoni tal-mixja straordinarja li mxiet din l-industrija u n-nies li ħadmu fiha biex min-niċċa ta' potenzjal żviluppat f'kontributur ewlieni tal-ekonomija Maltija. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammitlu istenna kif f'avveniment bħal dan iridu napprezzaw minn fejn tlaqna iżda fl-istess waqt inħarsu l-qudiem lejn fejn iridu naslu. U għafakar kif din is-sena kienet waħda rekord tal-pajjiżna f'dan is-settur u għaldaqstant iż-żmien opportun biex niċċelebraw 90 sena ta' storja. Il-kunċert se jkun mifrux fuq żewġ serati nhar il-25 u s-26 ta' Settembru.